Id-dinjità tal-bniedem tiġi mix-xogħol u fil-baġit tas-sena 2015 tambru diversi miżuri bil-għan li aktar persuni b'diżabilità jidħlu fid-dinja tax-xogħol. F'intervista fuq Radju Malta l-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar is-sitwazzjoni preżenti u fisser kif din mhijiex aċċettabbli. U din kienet xi ħaġa li kienet f'moħħna mal-ewwel li jedna isma' ma jistax ikun li fil-qasam tal-persuni b'diżabilità jien nara li għandna ipokrazija kbira u ħanejlek fejn l-ipokrazija. Għandna fil-qasam tal-edukazzjoni għandna integrazzjoni u inklużjoni sħiħa. Kif it-tfal b'diżabilità jispiċċaw l-iskola, l-integrazzjoni tieqaf u l-inklużjoni tieqaf. U jew nibatuhom l-Adult Training Center li sallum il-ġurnata huma excuse for a parking lot, huma ħafna drabi post fejn persuna tmur biex teda. Aħna dik l-idea li persuna tmur biex teda jintirritani. Għal daqstant il-Gvern preżenta miżuri bil-għan li persuni b'diżabilità jidħlu fid-dinja tax-xogħol, fosthom il-miżura li jekk persuna b'diżabilità ssib ix-xogħol xorta tibqa' tieħu pensjoni sħiħa. Waqt din l-intervista l-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-problema tat-traffiku u kif din il-problema tikber fi żmien l-iskejjel. Huwa fatt magħruf illi matul ix-xitwa il-problema tat-traffiku fil-għoduwijiet tikber. U it's a no-brainer li minħabba trasport tal-iskejjel. Jiġifieri kif jibdew l-iskejjel jiżdied it-traffiku. Dik hija xi ħaġa ċara. Speċjalment meta s-sitwazzjoni tkun għadha ma qaditx. U tibda tindun anke wara l-vaganzi tal-miliet, wara l-vaganzi tal-lejt, jisu meta kulħadd ikun għadu ma rridx beda bir-rutina, dak it-tnejn ta' wara l-vaganzi ikun nightmare scenarju. Dik hija waħda mill-issue. L-issue l-oħra hija l-ammont ta' karozzi hux. Il-Prim Ministru qal li fost diversi miżuri li ttieħdu se jitnieda proċess ta' konsultazzjoni permezz ta' white paper dwar il-ħinijiet tal-ftuħ tal-iskejjel. Spjega kif hawn il-Gvern irid jisma' iktar milli joħroġ pożizzjoni hu. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Fakkar kif parti mill-flus miksuba minn dan il-programm se jmorru għand il-Gvern dirett u oħrajn se jmorru għal Fond Nazzjonali għal tkabbir u żvilupp ekonomiku. Illum il-ġurnata ħadd ma jitkellem dwar iċ-ċittadinanza u jidher li anke l-oppożizzjoni aċċettata bħala stat ta' fatt. Għaliex għax huwa programm li qed jaħdem, programm li huwa serju ħafna, programm li qed jiġib ir-riżultati għal pajjiżna qed jiċċaqlaq l-ekonomija u huwa reputabbli. U iktar minn hekk hemm pajjiżi oħra illi qegħdin jillestu biex jikkupjawna.